F'retorika simili passata diversi esponenti estremisti tal-Partit Nazzjonalista reġgħu ħarġu wara r-riżultat storiku ta' tmiem il-ġimgħa biex jinsistu li l-elezzjoni ġenerali 2026 kienet waħda mixtrija. Dan wara li l-Partit Nazzjonalista tilef b'distak qawwi ta' 22,000 vot. Ewlenin fost dawn kien hemm l-eks deputat Edwin Vassallo, magħruf sew għall-ideoloġiji estremi konservattivi tiegħu li fl-aħħar xhur reġa' kien milquh fih dan il-PN mill-kap innifsu Alex Borch. F'messaġġ fuq il-medja soċjali Vassallo ddubita mir-riżultat waqt li tefa' dubju dwar kemm kien hemm barranin li m'għandhomx ċittadinanza imma vvutaw. Ex-deputat ieħor nazzjonalista u avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi saħansitra allega li biex il-Partit Laburista rebaħ din l-elezzjoni ġenerali b'mandat b'saħħtu mill-poplu Malti Wawċi xtara eluf ta' voti. L-istess ħanqad wara allegat xiri ta' voti ssila tintuża sa mill-2013, meta l-amministrazzjoni li minna kien jagħmel parti l-istess Azzopardi ingħatat l-akbar vot ta' sfiduċja mill-poplu. Issa dan il-membru tal-establishment nazzjonalista qed jipproponi wkoll li għandu jkun hemm bojkott. Sa dan it-tant Michael Anxaq li serva 4 leġislaturi fil-Parlament mal-Partit Nazzjonalista bejn l-1992 u l-2013 fetaħ attakk frontali kontra l-ħaddiema Awċin biex żvoga l-frustrazzjoni tiegħu għar-riżultat ta' din l-elezzjoni. Fil-fatt waqt programm fuq ix-xandir nazzjonali wara li ħareġ li l-Partit Laburista kien rebaħ b'maġġoranza ta' 22,000 vot, reġa' rapeta l-qlajja falsa li l-ħaddiema Awċin mal-Gvern bħala parti mis-servizz pubbliku ikunu telqu mix-xogħol sal-10 ta' filgħodu. Hawnhekk intervjena l-eks-deputat mexxej tal-Partit Laburista Daniel Mikallef li konfrontaħ dwar dan, iżda Michael Anxaq wieġeb hekk. Ma l-aktar li dejjaqni mill-qal Michael kien li min jaħdem mal-Gvern Min jaħdem mal-Gvern, u għala ċarax, għala darbtej, u l-ewwel darbet forsi fintu ħażin. Min jaħdem mal-Gvern, imur jippanċja u jitlaq. Ħafna minnhom għawda x'qed jagħmlu. Ejwa, alright, tajjeb, guttu naw lawċina tisegwuk, tajjeb is-servizz pubbliku isuħat ma jagħmel xejn. Responsabilità tal-enforcement tal-Gvern. Ajres ma jkejs laqgħu li qbilna. Mingħajr ma inċekken dak li jaktinti, bl-istess mod li jintet tal-lega li hemm dal-abbużi. Alex Borch fil-kampanja qal ħajżommu mal-Gvern Nazzjonalista kif ikun fil-Gvern. Iwa, fin-1987, tajjeb, Carmen Ufsud Bonnici li kien Prim Ministru. Min telef ruħ mal-Gvern. Daħart minn telef ruħ mal-Gvern. Aħna darilna tajjeb li kellna nżommuhom. U wkoll issa darilna li kellna ngħidu li se nżommuhom. Ma jekk sar żball mhux ħażin iżball ta' ma aħna konna nimxu biktar etika ta' responsabilità. Din id-dikjarazzjoni ma kienx l-ewwel waħda min-naħa tal-Partit Nazzjonalista, kif minn xhur qabel il-Prim Ministru Roberta Bela sejjaħ l-elezzjoni, kienet iddikjarata dak iż-żmien id-deputat Graziella Tartprevi. Dakinhar kienet staqsit lill-Prim Ministru fil-Parlament kif se jindirizza lil dawk il-ħaddiema tal-Gvern Fawdex li skonta kienu qed jiskartaw mix-xogħol.